Hello tfal, kif intom? Darba waħda, raġel jismu Franġisku li kien jgħix ġewwa Assisi fl-Italja, rid juri lin-nies kemm għandhom ikunu grati għar-rigal tal-ħajja u l-ħolqien kollu fosthom għax-xemx. Huwa kien jirreferi għax-xemx, għar-riħ, għall-arja u għan-nar bħala ħutu subien u għall-qamar, l-istilel, id-dinja, l-ilma u l-mewt bħala ħutu bniet. Għad ħsibt fix-xemx bħala oħtok? Bħalma oħt tajba tagħmillek ġurnata sabiħa, hekk ukoll ix-xemx timlik l-enerġija u sħana tagħha. Il-prayer space li ser nagħmlu jisimha Oħti x-Xemx u għandna bżonn karta b'forma ta' xemx, għajnejn, pom-pom żgħir, imqas, glue stick u markers. Aqta madwar il-qafas tax-xemx u waħħal l-għajnejn fuqha. Waħħal ukoll pom-pom għall-imnieħer. U pinġiħal bil-marker. Jekk m'għandekx pom-pom żew għajnejn, tista' tpinġi bil-markers l-għajnejn, l-ħalq u l-imnieħer. Ħares lejn il-wiċċ ferħan u waħseb kif bħal oħtok ix-xemx. Inti wkoll tista' tibda l-ġurnata b'mod ferriħi kemm għalik kif ukoll għal ta' madwarek. Jekk trid, tista' tikteb dak li ħsibt fuq il-karta tax-xemx hawnhekk. Issa ejja nagħlqu ftit għajnejna. U ngħidu grazzi lill-Alla għar-rigal tax-xemx u nitolbu ħjejna biex inġibu l-ferħ lil xulxin u biex inkunu qalbna tajba u tqulin ma' kulħadd. Dendel il-wiċċ fejn taraħ biex kull filgħodu jfakrek tibda l-ġurnata b'mod ferriħi u bitbissima. Saħħa tfal u ħudu ħsieb.